Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej: Intom tgħidu mhijiex sewwa l-imġiba tal-mulej? Issa isimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiet mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu jkun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura midnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u jisalva ruħu, għax ikun intebaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni. Il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Għalik nixxennaq il-jum kollu. Ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u fit-tjieba tiegħek. Għax huma minn dejjem mulej. Tiftakarx fil-ħtijiet u fid-dnubiet ta' żożiti? Inti tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tjieba tiegħek. Ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej. Għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Ħuti, jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fema waħda u imlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas għalf taħir frieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom m'għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħaddieħor. Aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. Alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-qassissin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu: Intom x'jidrilkom, kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Resaq fuq il-kbir u qallu: Ibni, illum mur aħdem l-għalqa ta' ġwieli. U dak qallu: Ma rridx. Iżda mbagħad biddel il-fema u mar. Resaq fuq l-ieħor u qallu l-istess. Arani sejjer sidi. Qallu dan u ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif ried il-missier? L-ewwel wieħed. Weġbuh u qalilhom Ġesu: Tassew ngħidilkom li l-pubblikani u n-nisa tat-triq teħlin qabilkom fis-salta ta' Alla għax Ġwanni ġie għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom ma emmintuhx. Iżda l-pubblikani u n-nisa tat-triq emnuh u għalkemm intom rajtu dan kollu għajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fema tagħkom u ma emmintuhx. Dan hu 26 ħadd ta' matul is-sena. L-ewwel qaru l-Vanġelju tal-lum u madwar kif nagħmlu għażliet spiritwali. F'Iżrael tal-qedem, ħafna nies kienu jemmnu li d-dnubiet ta' xi wħud fil-komunità kienu jġibu l-kastig fuq il-grupp kollu. Immaġinaw għallim irrabjat li jikkastiga l-klassi kollha, tal xi ftit studenti ma ġabux ruħhom sew. Dan mhux ġust, u fil-kapitlu 18 tal-ktieb tal-Profeta Eżekjel, Alla jgħid lill-Iżrael permezz ta' Eżekjel: Min jidneb biss imut. Dan ifisser li f'għajnejn Alla kull persuna irresponsabbli għall-emejjel tagħha. Kull persuna tista' tażeb b'mod differenti mill-bqija tal-grupp. Kull persuna tista' tinbidel u tindem. Imqarja ħadd iżjed ma jkun irid l-ikbar għażla li trid tagħmel kull persuna tgħid iva jew le biex taqdi lil Alla. Dan ifisser li imqarja il-familja kollha tiegħek jien nisranija, xorta hemm bżonn li int tagħżel li tgħid jien nisrani. Imbagħad fil-Vanġelu Ġesu jirrakkonta storja ta' raġel li kellu żewġ ulied. Il-missier jgħid lill-uliedu: Morru aħdmu fl-għalqa ta' dwieli. Wieħed jgħidlu le, imma mbagħad jażel li jmur jaħdem. L-ieħor jgħidlu iva, imma ma jmurx għax-xogħol. Dan juri
kif Alla jsejjaħ lil kull wieħed u waħda minna biex naqduh. Il-le tal-ewwel iben tirrappreżenta kif aħna niġħdu lil Alla. Din it-tip tal-le twassal għal ħajja sħiħa ta' dnub, imma kull persuna għandha ċans tindem u tinbidel. Qatt mu tard wisq jew ħin ħażin biex tgħid iva lil Alla. It-tieni iben jwieġeb iva. Hi ħaġa tajba li wieħed jilqa' s-sejħa ta' Alla, imma l-iben ma għamilx kif qal. Hemm bżonn noqogħdu attenti meta ngħidu iva, għax dan ifisser li qed naqblu li jibagħtuna għax-xogħol. Xi drabi dan ikun ifisser li ngħinu imqar meta ma jkollniex moħħ, inkunu ġentili meta jkollna ftit inwersqu jew immorru l-quddiesa flok nieħdu xi nasa. Alla qed jistaqsina, x'ser tagħmel bil-ħajja li tajtek? Is-sejħa tiegħu jibħal karba f'qalbna. Santu Istin jikteb li qlubna ma jsibux kwiet sa ma jistriħu f'Alla. Aħna nażlu jew li naqdu lil mulej jew xi ħaġa oħra li ma tistax iġġibilna paċi. Kuljum nistgħu nażlu li nġibu ruħna kif ngħidu bil-fom. Iva, jiena Kattolku. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!